Il-Premju Nobel għall-Paċi ġie ppreżentat waqt ċerimonja f'Oslo in-Norveġja lill-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy u dak tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso flimkien mal-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz. Jakkumpanja lil dawn it-tliet presidenti ta' tliet istituzzjonijiet prinċipali tal-Unjoni Ewropea kien hemm iż-żagħżugħ Malti Larkin Zahra. Zahra kien wieħed mill-erba' żgħażagħ bħala parti minn delegazzjoni uffiċjali tal-Unjoni Ewropea preżenti għaċ-ċerimonja f'Oslo. Zahra li għandu 23 sena ntażel wara li rebaħ vot tal-pubbliku fuq Facebook f'kompetizzjoni tal-Unjoni Ewropea minn fost madwar 5,000 żagħżugħ Ewropew. Nhar l-erba' Larkin Zahra issa ser jingħata ċertifikat simboliku mill-President tal-Parlament Ewropew biex jissimbolizza is-sem tiegħu f'isem il-popli Ewropej. L-Unjoni Ewropea rċiviet dan il-premju prestiġjuż għas-sem li tat fid-dinja biex jitkattar il-paċi, premju li fakkar fil-ħidma tal-Unjoni Ewropea f'kontinent li tkisser darbtejn f'żewġ gwerer mondjali u li fihom mietu miljuni ta' nies. L-Unjoni Ewropea qalet li 930,000 euro li rċiviet minn dan il-premju ser jiġu allokati għal proġetti umanitarji favur it-tfal affettwati minn gwerer madwar id-dinja. F'diskors wara l-preżentazzjoni, Herman Van Rompuy qal li l-Unjoni Ewropea hija impenjata li tħalli Ewropa aħjar għat-tfal tal-lum u ta' għada. Minnat jew il-President tal-Kummissjoni Ewropea tkellem fuq l-evoluzzjoni tal-Unjoni Ewropea. Fost il-mexxejja preżenti f'Oslo għal din iċ-ċerimonja kien hemm il-Kanċiller Ġermaniż Angela Merkel, il-President Franċiż François Hollande u madwar 20 mexxej ieħor minn madwar l-Ewropa.